Lulju 1914. L-Ewropa tispiċċa maqsuma f'żewġ qawwiet kbar. Fuq naħa kien hemm Franza, Russja u l-Gran Brittanja u l-Alleanza Ġermaniża fuq in-naħa l-oħra flimkien mal-Awstrija, l-Ungerija u l-Italja. Kien nhar it-tlieta 4 ta' Awwissu 1914 li l-Gran Brittanja ddikjarat gwerra kontra l-Ġermanja waqt li din kienet qed tattakka l-Belġju. Il-Brittanja kellha l-ikbar u l-aħjar forza navali fid-dinja u ħasbet li kienet biżżejjed biex iżżomm forzi navali oħra milli jattakkawha. It-Turkija ħaditha kontra l-Ingilterra, il-Greċja kontra t-Turkija, il-Bulgarija kontra l-Greċja u s-Serbja. Il-parti l-kbira tan-nies ħasbu li l-gwerra ma kienx se ddum wisq. Ħasbu li l-armati kienu ħajattakkaw il-xulxin malajr u waħda teleb lill-oħra mingħajr telf kbir ta' nies. Ħasbu li l-gwerra kienet xi ħaġa s-soldati qalbina, iżda qatt ma bassru kif kienet ħatkun il-gwerra fir-realtà. Tul din l-ewwel gwerra dinjija mietu mal-20 miljun ruħ. Bil-parti l-kbira tat-taqbida saret fi trunċir bejn Franza, il-Belġju u l-Ġermanja. Malta, li kienet taħt it-tmexxija tal-Imperu Brittaniku, kienet newtrali fil-ġlieda kontra dawn il-qawwiet Ewropej. Iżda kienet saret magħrufa bħala l-infermiera tal-Mediterran. Il-fuq minn 135,000 soldat ġew rikoverati f'Malta f'27 sptar differenti. F'waħda mill-ittri miktuba minn soldat ferud, insibu miktub: "Huwa fid-dmir tiegħi li nikkummenta fuq il-mod kif daru bina l-Maltin meta nżilna ġewwa Malta. Bosta nisa laqgħuna u tawna x'nixorbu, sigaretti, sulfarini, xi biskuttina, ċikkulata u għeneb. In-nies tawna dak kollu li tlabna. F'xi ġranet diversi infermiera kienu jiġu jżuruna u jaraw kif aħna. Grati wisq u ninsabu mingħajr kliem għal dak li joġobhom jagħmlu magħna." Bosta soldati feruti qasmu mal-familjari tagħhom kitbiet dwar il-kura li taw bosta Maltin. Kienu jitrattawhom daqs li kieku kienu wliedhom stess. Fil-Maltin sabu familja oħra u bosta żgħażagħ midruba sabu l-ken tagħhom fil-gżira ta' Malta. Propju f'dan iż-żmien, Dun George ħaseb kif lis-soċjetà jagħtiha wkoll qaddisin li jkunu jistgħu jipproteġuha mis-sema. Is-soċjetà sa mill-ewwel snin tagħha ħasset il-bżonn ta' qaddis patrun tagħha. Kien f'dan iż-żmien li Dun George akkwista dar kbira fit-triq ħal-Qormi l-Ħamrun, l-ewwel veru qasam tas-soċjetà. Il-binja kienet tintuża bħala fabbrika tas-sulfarini. Infatti dan il-post baqa' magħruf mal-membri bħala il-Mużew tas-Suffarini. Għal xi żmien minħabba d-daqs tiegħu, Dun George kien ilaqqa lis-soċi kollha flimkien kull nhar ta' Ħadd f'waħda mill-kmamar tiegħu għar-riflessjoni li kien jaqsam magħhom. Darba waħda wara lezzjoni, Dun George kien ta' biċċa karta lis-soċi u talabhom niżlu fuqha l-isem ta' xi qaddis li xtaquh ikun il-patrun tas-soċjetà. Kien hemm ħafna li xtaqu jażlu lil Madonna, oħrajn lil San Giuseppe, lil San Gaetanu, il-patrun tal-parroċċja tal-Ħamrun li fiha ġiet imwaqfa s-soċjetà, lil San Michele Arkanġlu u lil San Luigi Gonzaga. Iżda wieħed minnhom, Charlie Darmanin, kiteb l-isem ta' San Juan il-Battista. Dun George ġabar il-karti kollha u qiegħdhom fil-kappell tiegħu. Ħareġ barra u talab tifel li tella waħda minnhom. Bix-xorti tela l-isem tal-profeta San Juan Battista li kien inkiteb minn Darmanin. Dun George feraħ b'din l-għażla għaliex il-Battista kien qaddis ideali għas-soċjetà tiegħu. San Juan kien il-ħabbar tal-mulej
Ġuvni u wiben is-saċerdot San Zakkarija. Bl-istess mod is-soċjetà kienet iffurmata minn lajċi ġuventur, immexxija mill-istess saċerdot Dun George u bit-tagħlim tagħhom kienu qegħdin iħabbru l-kelma tal-Alla fost iż-żgħażagħ u tfal. Infatti għal xi żmien, is-soċjetà bdiet tissejjaħ bħala l-Istitut ta' San Ġwan il-Prekursur. Tantu hekk li l-ewwel dokumenti tas-soċjetà kienu intitolati b'dan l-isem. Madankollu għalkemm dan l-isem sar wieħed komuni u ġie ppubblikat fuq revisti tas-soċjetà u ma kienx uffiċjali. Sa dan iż-żmien iġbija tal-Battista kienet tidher fuq il-bandalori tas-soċjetà, iżda ftit kienu l-oqsma li żammew din id-drawwa. Għal xi żmien, il-membri tas-soċjetà kienu jilbsu distintiv magħmul minn biċċa kartuna bajda u tonda li fuqha kien hemm domna biex bija ta' San Ġwan qiegħed jgħallem. Dun George għażel il-jiem tat-twelid tal-iben ta' Alla u t-twelid tal-prekursur tiegħu bħala l-jiem fejn il-membri ġodda jitwildu fis-soċjetà permezz taċ-ċerimonja tal-inkorporazzjoni. Dun George kiteb: San Ġwan Battista hu l-patrun maħbub u magħżul mis-sema għall-Papidi. Infatti l-isem veru kien Soċjetà tal-Papidi li bil-Grik ifisser Soċjetà ta' Wulied il-Papa u b'mod popolari is-soċjetà kienet diġà tissejjaħ bħala mużew, isem li għadha magħrufa bih sal-lum. Il-festa ta' San Ġwan kienet dejjem festa kmandata fl-24 ta' Ġunju. Dakinhar is-Superjur Ġenerali kien imexxi laqgħa l-membri kollha tas-soċjetà filwaqt li jisimgħu riflessjoni fuq il-patrun tagħhom San Ġwan Battista. Ma' żmien, Dun George fassal is-settinarju, 7 ijiem ta' riflessjoni mill-Evanġelju dwar il-Profeta San Ġwan, fejn il-membri jisiltu ħsibijiet dwar kif il-Battista jista' jkun mudell għalihom fil-ħajja tagħhom.